Ir-Reġina Elisabetta II ma kienx toqs biss iż-żmien li qattet Malta u tqisu bħala fost l-isbaħ żmien ta' ħajjitha, imma baqgħet toqs ukoll il-persuni li kienu jaħdmu Villa Guardamangia. Jessie Grech mill-Ħamrun kienet għaddejja għal Lord u Lady Mountbatten u eventwalment ta' Reġina Elisabetta II li fi żmien li kienet Malta kienet għadha prinċipessa u żewġa id-Duka ta' Denbigh. Bin Jessie Tony irrakkontalna kif ommu kienet fost dawk qrib ir-Reġina f'Malta, tant li baqgħu f'kuntatt anke snin wara meta r-Reġina Elisabetta II ġiet ikkurunata. Il-mammi kienet tirċievi Christmas card sewwa minnant ir-Reġina u minn Prince Philip u baqgħet tirċevihom dawk sa 1983 għax fl-84 il-mama l-afla kienet mietet u jena informajt il-majstra taħħa Reġina li l-mama mietet u da kollu bħal speċjal qatt żewġ safar ġabra ġbattar telegramma li mietet u fl-istess ħin batin ma noqgħodx nirċievi Christmas card u bat irid nerġa' nirritorna dak il-Christmas card kienu jiġu sealed u crossed bil-envelope u t-farmalju. Tony urina diversi dokumenti oħra li kienet tirċievi ommu biex tiltaqa' mar-Reġina. Fil-fatt hija kienet preżenti f'żewġ avvenimenti importanti għar-Reġina. Il-mami kienet talat għal-coronation tal-Reġina l-Afla. Mbagħad reġgħet kellha stedin oħra biex titla' fil-Silver Wedding Anniversary tar-Reġina. Ġifieri r-relazzjoni baqgħet hemmhekk. Fost il-ħafna memorji ta' relazzjoni bejn ommu u r-Reġina Elisabetta II, Tony urina r-ritratt ta' meta r-Re Karlu III jew Charlie kif kienet tajjatlu Jessie kien għadu daqsxejn ta' tfajjel. Fir-ritratt huwa jidher ma' oħtu l-Prinċipessa Anne flimkien ma' Lord u Lady Mountbatten fil-bajja ta' xrob Laġin Dellimara.